kuntratti ta' eluf ta' euro mingħajr awtorizzazzjoni, kuntratti mingħajr sejħa pubblika, ħlasijiet mill-gvern wara li kuntratt ikun skada, litanija sħiħa ta' regolaritajiet u ma dawn uħud minn nuqqasijiet kbar li sab ma' wiċċu l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali wara li twettqu serje ta' audits fuq l-operat tal-gvern, eżerċizzju li sab kif bosta ministerjiet jibqgħu jagħtu eluf ta' euro lil kumpaniji wara li l-kuntratt ikun skada jew saħansitra jingħataw eluf ta' euro apparti l-kuntratt li jkun għadu fis-seħħ. Dan apparti ministeri li għandhom informazzjoni kruċjali nieqsa fost numru ta' irregolaritajiet oħra. Ir-rapport tal-NAO li ġie pubblikati tnejn jinkludi l-fuq minn 250 rakkomandazzjoni li jindirizzaw in-nuqqasijiet identifikati mill-Awditur Ġenerali bilan li tissaħħaħ il-governanza tajba. Fir-rapport intqal li f'diversi każijiet kumpaniji nataw kuntratt mingħajr l-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Finanzi kif ukoll mingħajr id-dokumenti kollha meħtieġa. Dan apparti li diversi entitajiet ma jagħmlux sejħa pubblika għal procurement iżda minflok jistiednu huma l-kumpaniji li jixtiequ. Il-Ministeru tal-Anzjanità Attiva li jaqa' taħt ir-responsabilità ta' Ġotje Nabela huwa wieħed mill-Ministeri li jużan aktar din il-prattika, apparti li jkompli jagħti flus wara li jkun skada l-kuntratt partikolari. Ir-rapport semma wkoll eżempju partikolari fejn minflok ħareġ tender ġdid sabiex kumpanija tipprovdi l-ikel fid-djar tal-anzjani, il-Ministru Nabela żamm l-istess kumpanija mingħajr kuntratt, b'kollox din il-kumpanija tħallset il-fuq minn 5 miljuni bejn 2016 u din is-sena meta l-kuntratt tagħhom skada f'Diċembru tal-2015. Ġotje Nabela mhuwiex l-unika wieħed li mexxa b'mod irregolari, dan hekk kif il-Ministeru ta' Għawdex li jaqa' taħt ir-responsabilità ta' Clint Camilleri repetutament qassam kuntratti ta' ftit anqas minn 10,000 euro. Jidher li dan sar sabiex jevita r-regolamenti marbuta mal-public procurement. Dan apparti li l-Ministeru għal Għawdex ħareġ xejn anqas minn 37 direct order lil kumpanija waħda tas-sigurtà bejn Diċembru tal-2021 u Novembru tas-sena li għaddiet. Direct orders jammontaw għal aktar minn 200,000 euro, eluf li ħarġu mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi.